Smajt li qed jinbena akwarju ma' Malta. Tista' eżatt tgħid li meta jkun miftuħ u jekk għandek xi idea ta' xħut ikun hemm fih? Intom tkunu għadin fil-kabinett tiddiskutu jkun hemm xi nuqqas ta' ftehim. Inċi proċedura tuża biex tirranġa dis-sitwazzjoni? Meta kont żgħir, kont taħseb li tilħaq Prim-Ministru? Inti fix-xogħol tiegħek għandek ħafna deċiżjonijiet qal, tista' semmilna waħda? Prim Ministru, inti kemm tħossok gburi li sir Prim Ministru? Bħala Prim Ministru, meta jkollok xi diffikultà li tkun qed tinkwetak, lil min issib biex jgħinek? Il-plat favorit tiegħi lażanja. X'inhu huwa l-plat favorit tiegħek? Dik min ispirak. Jiena għalija l-familja hija l-iktar ħaġa prezzjuża tiegħi. Però naħseb li meta npoġġi l-familja l-ewwel inkun qed inpoġġi wkoll il-pajjiż l-ewwel, għax il-pajjiż wara kollox mhux mibni fuq it-tfal tagħna, mhux mibni fuq ir-relazzjonijiet li aħna għandna ma' xulxin, mhux mibni fuq daw is-sentimenti tagħna. Meta aħna nieħdu ħsieb il-familja, mhux l-istess qed nieħdu ħsieb il-pajjiż.